l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Issa l-oħra l-attività tal-azzjendi fl-industrija tas-servizzi kienet 6% akbar imqabbel ma sena qabel. Ir-rapportat dan il-gazzetta kulħadd fejn tqal li dan seħ minħabba titjib qawwi fis-settur turistiku, sostnut ukoll minn tkabbir fl-informazzjoni u l-komunikazzjoni u anke fis-servizzi professjonali. L-aqwa kwart tas-sena l-oħra f'dan ir-rigward kien l-ewwel wieħed minħabba li fih inħass ħafna titjib fit-turiżmu, imma anke l-aħħar kwart tas-sena kien wieħed pożittiv dan hekk kif l-azzjendi fl-industrija tas-servizzi raw il-beħ jitjib 5%. Statistika tal-Eurostat tindika li s-sitwazzjoni qiegħ maqluf f'pajjiżi oħrajn bħal Portugal u Spanja li fl-aħħar kwart tas-sena il-beħ mhux tal-li ma żdiedx iżda saħansitra spiċċa jonqos. L-aktar setturi li żied il-beħ f'Malta fl-aħħar kwart tas-sena kien dak tal-karozzi u tas-servizzi amministrattivi. Fil-beħ tal-ikel kien hemm żieda wkoll. Kontra hekk naqas il-beħ tal-proprjetà b'madwar 4%. Fl-aħħar kwart tas-sena li għaddiet, it-titjib fil-beħ wassal biex jiżdied id-dħul tal-ħaddiema f'dawn l-oqsma, tant li l-pagi li tħallsu kienu 8% ola mill-istess kwart ta' sena qabel. F'numru ta' setturi id-dħul finanzjarju tal-ħaddiema żdied anke b'aktar minn 10%. Apparti żieda f'ira tal-paga, dan irrifletta żieda f'sigħat ta' ħidma. Pereżempju fil-qasam tal-lukandi u ristoranti kien hemm żieda 13% fil-ħinijiet tax-xogħol li ntalbu minn min iħaddem. Sa nittant l-impjiegi fis-settur tas-servizzi żdiedu bi 3% fl-aħħar kwart tas-sena, l-aktar fis-servizzi professjonali u fit-turiżmu.